Il-Vici-President tal-Parlament Ewropew Gianni Pitella qal li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u konformi mar-regoli Ewropej u dan wara l-qbil bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea. Pitella qal dan f'waħda minn diversi laqgħat li kellu f'Malta fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Dwar l-immigrazzjoni illegali, Pitella enfasizza wkoll l-importanza li l-pajjiżi tal-Mediterran jiġbdu ħabel wieħed li l-Ewropa tkun solidali ma' Malta huwa kruċjali għal proġett Ewropew għal Pitella. Intant f'Malta Pitella ltaqa' wkoll mal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-imalaqa Pitella ringrazzja lil kap tad-delegazzjoni Laburista Joseph Kuxkiri għaliex baqa' jaħdem fl-interess ta' Malta. Dan anke meta kien kważi waħdu jirrappreżenta lil Malta minħabba li l-Ewroparlamentari l-oħra Maltin kienu impenjati bl-elezzjoni lokali. Anke l-Prim Ministru Muscat irrikonoxxa dan. B'reazzjoni l-kap tad-delegazzjoni Laburista Joseph Kuxkiri qal li dejjem ħassu onorat li seta' jirrappreżenta lil Malta f'din l-istituzzjoni Ewropea u dejjem ħadem sabiex jaqdi dmiru lejn Malta u ċ-ċittadini tagħha. Kuxkiri qal li dejjem kien lejali lejn Malta, speċjalment f'mumenti fejn l-interess nazzjonali kien ta' priorità.